Hemm bżonn tingħata għajnuna sabiex is-settur tal-ospitalità ma jkomplix jiddajjef, qal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista u kelliem għat-Turiżmu Robert Arrigo f'konferenzi tal-aħbarijiet li trattat is-settur tat-turiżmu u l-kriżi li għaddej minnha minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Huwa saħaq li żieda ta' każi ta' COVID-19 kellha impatt kbir fuq is-settur tal-ospitalità u għalhekk li l-Partit Nazzjonalista illu jisħaq li hemm bżonn li jiġu implementati diversi proposti sabiex dan is-settur ma jitkomplix jiddajjef. Aħna din nipproponu li l-liċenzji tal-hospitality kollha, bars, restaurants, eċetera, sa Marzu li ġej ma jkunux iċċarġati mill-Gvern. Qed nipproponu li l-VAT tonqos għal 7% għal barijiet u ristoranti bħal huwa il-VAT fuq il-lukandi biex almenu nistgħu again nikkuxinjaw l-impatt ħażin li hemm u li ħajjiġri f'Jannar, Frar u Marzu. Robert Arrigo qal il-Partit Nazzjonalista jixtieq li l-MTA tonfoq il-flus biex ittejjeb il-postijiet u lokalitajiet li kienu minsija tul dawn l-aħħar 8 snin kif ukoll ikun hemm pjan ta' marketing minflok ma jsir tberbieq ta' flus minn membri parlamentari fuq id-distretti rispettivi tagħhom. Min-naħa tiegħu il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali Graham Bencini tkellem dwar l-importanza ta' dan is-settur u saħaq li dan il-qasam qed jaffaċċja diversi sfidi u wastqar li l-Gvern fejn jidħol dan is-settur għandu jiffoka fuq żewġ elementi. L-ewwel, lotja ta' inċentivi għal dawn is-setturi biex bekk nagħmlu pajjiżna iktar attrajenti biex bekk jintefqu iktar flus fid-dawn l-istablimenti bħal tal-catering, tal-ristoranti biex nibdaw u nibqgħu indawru il-mutur f'dawn is-setturi. It-tieni, l-għajnuna kif diġà semma Robert għal dawn is-setturi jitkompla bħal pereżempju l-waste supplements kif diġà bedejnata u tajjeb li dan sar u hekk kellu jkun iżda dan għandu jitkompla kif il-Partit Nazzjonalista qiegħed jipproponi jiġifieri sal-aħħar ta' Marzu. Waqt din il-konferenza ġiet elenkata wkoll l-importanza li l-fondi pubbliċi jintużaw b'mod responsabbli għal dak li verament hemm bżonn.